Beda x-xahar ta' Ottubru miegħu ġiet ukoll il-kampanja dwar il-kanċer tas-sider. L-ewwel attività tal-massa għal dan ix-xahar kienet il-ġirja bil-muturi mill-bajja Golden Sands fajn Tuffieħa sa quddiem il-ġnien tal-Gżira. Kienu aktar minn 500 sewwieq u sewwieqa tal-muturi li l-ħadd filgħodu għamlu s-solitu ġirja tal-ħadd bil-mutur tagħhom, iżda din id-darba għamluha għal kawża ġusta li tolqot ma' 300 mara fis-sena. Dan għaliex huwa dan in-numru ta' nisa li bħala medja fis-sena qed isir magħruf li għandhom kanċer fis-sider. Preżenti għal bidu l-wasla tas-sewwieqa tal-muturi kien hemm is-Sinjura Michelle Muscat, chairperson tal-Fondazzjoni Marigold. Għat-tieni sena l-attivitajiet marbuta ma' Pink October qed isiru taħt l-awspiċi tal-Fondazzjoni Marigold li flimkien magħha ingħaqdu l-forzi tal-organizzazzjonijiet Action for Breast Cancer u Ewropa Donna. Wara din l-attività nġabru aktar minn 5,000 euro u li bihom se tiġi finanzjata magna ġdida li se tinxtara l-Isptar Mater Dei sabiex tajn fil-biopsija tal-pazjent li żviluppalu kanċer fis-sider.